Koppji li se jkollhom it-tfal u ġenituri ta' trabi li għandhom bejn 6 xhur u 3 snin għandhom ktieb informattiv għal xiex jirreferu dwar id-dieta ta' ċkejknin tagħhom. Dan hekk kif id-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart nieda linji gwida dwar id-dieta tat-trabi u tfal żgħar. L-għanuwa l-ġenituri kollhom l-aħjar informazzjoni dwar dieta bilanċjata għal uliedhom li tipproteġihom minn mart kroniku fil-waqt li sservi ta' bażi tajba għal pis ideali tul il-ħajja. F'konferenza tal-aħbarijiet tfakkar u kien sostnut l-importanza ta' treddieħ u allura il-ħalib tas-sider għat-trabi. Xahar b'xahar sakemm it-tarbija tal-aqsena, il-linji gwida jipprovdu informazzjoni utli dwar il-ftim għall-ikel solidu, jiġifieri l-proċess tal-introduzzjoni tal-ikel għat-trabi u s-sostituzzjoni tal-provista tal-ħalib. Min barra it-tip u l-porzjon hemm ukoll informazzjoni dwar is-sigurtà tal-ikel biex dejjem ikun iġeniku u jnaqqas ir-riskju ta' marti u komplikazzjonijiet tas-saħħa. Id-direttur tad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa Dr. Paula Vassallo spjegat li dawn il-linji gwida imorru lil mill-ikel. L-attività fiżika, l-socialization ta' daw it-tfal żgħar biex daw ma joqgħodux dejjem quddiem it-television li jibdew jiċċaqalqu minn ta' żgħira kif ukoll l-importanza tas-saħħa tal-ħalq. Bħal istrateġiji oħra fosthom dik ta' treddieħ din ukoll inħadmet bis-sem ta' bosta professjonisti fosthom qbiela u pedjatri li qed jingħataw taħriġ biex iwasslu l-istess messaġġ ta' dawn il-linji gwida. Aħna ħdimna dejjem flimkien mal-stakeholders biex inwasslu dejjem l-istess messaġġ konsistenti lil ġenituri, tuturi u min jieħu ħsieb daw it-tfal żgħar. U kulħadd infatti ħadem flimkien biex dawn inwasslu l-istess messaġġ ibbażata fuq l-aħħar evidenza. Daw kollha li għandhom xi mistoqsijiet huma mħeġġa jikkuntattjaw lid-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa fuq il-paġna ta' Facebook. Dawn il-linji gwida li jinsabu bil-Malti u bl-Ingliż qed jitqasmu fiċ-ċentri tas-saħħa madwar il-pajjiż u mistennija jkunu disponibbli wkoll online u fiċ-ċentri tal-ħarsien tat-tfal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.